Iċ-ċentru tal-Operazzjonijiet tal-Forzi Armati ta' Malta huwa ir-rebbieħ tal-Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-Sena 2015. It-tim taċ-ċentru tal-Operazzjonijiet tal-Forzi Armati ta' Malta huwa magħmul minn madwar 35 soldat, bir-responsabbiltà prinċipali tkun il-koordinazzjoni tal-operazzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ fiż-żona li minnha hija responsabbli Malta. Kienu ħafna jidrabi li r-riżultat tal-ħidma tagħhom issarfet f'salvataġġ ta' ħajjiet umani. Il-Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-Sena jirrikonoxxi lil ħaddiema fiċ-ċentru tal-ekonomija tal-pajjiż u fl-istess ħin huwa ċelebrazzjoni u promozzjoni tad-diversità u l-opportunitajiet indaqs. It-tim tal-onkoloġija fl-Isptar Serenzi Mamo rebaħ il-kategorija tat-tim tas-sena għall-impenn tiegħu fil-ħidma mal-pazjenti morda bil-kanċer. Il-Ministru Helena Dalli tkellmet fuq il-ħidma li qed iwettaq il-Gvern bilan li jkomplu jkunu ġenerati impjiegi ta' kwalità f'pajjiżna. Irrimarkat kif din is-sena kien hemm żieda sostanzjali fl-ammont ta' nominazzjonijiet mis-settur privat. Qalet li l-Gvern qed imexxi politika pro-business li qed tgħin biex il-privat ikompli jkontribwixxi biex tikber l-ekonomija, jitkattar l-investiment u jkompli jonqos il-qatt. Il-Ministru semmit il-bosta miżuri kontra x-xogħol prekarju li waslu biex din is-sena biss tneħħew mal-2000 persuna mill-prekarjat. Se jkun qed jintbagħat charter f'kull dar sabiex kulħadd ikun infurmat bid-drittijiet u l-obbligi ta' kull ħaddiem kif stipulat fil-liġi. Tkellmet dwar kif bidħul tal-liġi tal-identità tal-ġeneru mal-40 persuna diġà bidlu l-identità tal-ġeneru tagħhom fuq id-dokumenti uffiċjali. Din innaqset l-impedimenti għal dawn il-persuni biex isibu impjieg. Tkellmet ukoll dwar il-ħolqien tal-fond għal-lif tal-maternità li permezz tiegħu se tkun qed titneħħa d-diskriminazzjoni li seta' jkun hemm meta employer jiġi biex jimpjega raġel jew mara. Fil-waqt li f'pajjiżi oħra qed jitkellmu fuq affordable childcare, f'Malta il-Gvern iddaħħal għall-ewwel darba l-kunċett ta' childcare bla ħlas għal ġenituri li jaħdmu jew li għadhom qed jistudjaw.